Bħala kompetizzjoni jien naħseb li kont preparat ħafna. Li ġrali l-ewwel round kien kelli round baxx u pretendejt f'dik l-iskema li kelli round baxx ta' 43 sparajt ġiex rounds qabel il-competition għal 100 sparajt għal 5 oħra wara l-competition hawn Malta ma xew wasalt. Waħda marret li 150 ġifieri xi ħaġa li stennejt iktar minn dik l-iskema, imma fem affarijiet li jiġru kulħadd ma ngħidx li billi over pressure li ġra kulħadd kien sodisfatt, kulħadd jiġifieri qalli prosa ċorta ġifieri fis-sens kulħadd bħala placing kulħadd ħa pjaċir għax fl-aħħar mill-aħħar kif jgħidulek aħna fimni Malta ġifieri ħdej dawk xi ħaġa veru stajt ġifieri nirbħilhom għax irbaħt ġifieri laqgħat lift, imma ġurnata f'4 snin mhux daqshekk faċli dik li fiha ġurnata f'4 snin mhux tifhemni mhux competition ta' spiss. Flok 50 plattina ħanġu nisparaw għal 30 plattina kull round, imma flok 3 rounds 4. U ħajiblu ġifieri anka l-affarijiet kif nisparaw totalment ħajiblu, ġifieri anka ħajkun hemm anka fejn nibdlu aħna eżempju nisparaw bil-faxxolja, ħajkun hemm anka fejn jaf ħajkollna nbaxxu l-faxxa, ġifieri ħajneħħu d-delay, ħajamlu għat point center ma tax fej sejrin il-plattini, ġifieri ħad inbidel totalment. Il-gvern għamellek il-simulator il-ġdida għal daw it-tfal żgħar ngħidulhom jiena dik l-età ta' 10 snin iżgħar ġifieri jistgħu jibdew fuqha, ġifieri dik l-età ngħidlu jiena li ħajibda sport, tifel bniera ħajibda l-isport. Hija tajba ħafna, qed jieħu idea minn hemmhekk.